L-irwol tal-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi huwa li tissalvagwardja l-ambjent sabiex ikun hemm kwalità ta' ħajja aħjar. Iżda l-azzjonijiet tagħha qed juru li hija organizzazzjoni li l-għan prinċipali tagħha huwa li jkun hemm riżorsi għall-esploitazzjoni u quddiem dan kollu tipprova tikkonvinċi li l-ambjent qed ikun protett. L-editorjal tat-Times bit-titlu Wanted Environment Protection Authority jgħid li huwa ċar li l-ERA m'għandix irrieda li timxi mal-missjoni tagħha. L-editur jgħid li l-ERA qed tkompli toħroġ bi strateġiji u rapporti li mhumiex prattiċi iżda qed hemm ċans li ssir bidla li tibda permezz ta' viżjoni bbażata fuq il-kwalità u mhux il-kwantità, bilanċ ekonomiku. Apparti dan huwa importanti li fl-ERA jkunu eletti membri kommessi li jipproteġu l-ambjent u l-biodiversità. L-editur jgħid li l-Parlament għandu jniedi kampanja nazzjonali edukattiva sabiex pajjiżna ikollu soċjetà ekoloġika. Dan għaliex il-Parlament Malti għandu obbligu morali jipproteġi l-ekosistema ta' pajjiżna sabiex kulħadd jgħix ħajja aħjar. Intant fl-aħħar jiem l-Awtorità tal-Ippjanar avżat lill-Ombudsman Anthony Mifsud li se tkun qed tinjora rakkomandazzjonijiet li taf l-opinjoni finali fit-tmiem investigazzjoni relatata ma' xogħlijiet irregolari ta' Service Calvert Kamuna, każ li kien tqajjem għall-ewwel darba mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ambjent Robert Kutajjar. L-istess opinjoni finali rkomandat azzjoni min-naħa tal-istess awtorità billi dawn ix-xogħlijiet jiksru l-provvedimenti tal-att dwar l-ippjanar tal-iżvilupp. Iżda l-Awtorità tal-Ippjanar mista tagħmel xejn. L-Ombudsman ikkomunika din l-informazzjoni fittra minbagħuta lill-Speaker Anġlu Farrugia li fiha qiegħed fuq il-mejda tal-Kamra l-istess opinjoni finali.